Għaqdiet li jirrappreżentaw l-istudenti laqgħu b'mod pożittiv it-twaqqif tal-Youth Advisory Forum li tħabbar mill-Prim Ministru waqt laqgħa tal-Kabinett li saret mal-istudenti tal-MCAST nhar it-Tnejn li għadda. L-għaqdiet studenteski saħħu fuq kemm huwa importanti li jkollna forum fejn iż-żgħażagħ ikunu jistgħu liberament jiġu konsultati u jesprimu l-opinjonijiet tagħhom. Il-forum huwa importanti ħafna għal kull individu f'kull istituzzjoni għax jagħti leħen il-kull student f'kull skola u Malta. Minħoss li hija xi ħaġa importanti ħafna għaliex iż-żagħżugħ huwa l-leħen tal-futur. L-għaqdiet taż-żgħażagħ saħħu fuq kif il-forum se jgħin liż-żgħażagħ iwasslu l-ħsibijiet tagħhom fuq diversi setturi għax se jagħtihom pjattaforma fil-livell nazzjonali fejn jistgħu jassiguraw li leħinhom se jkun stmat u rikonoxxut. Fost dawn hemm il-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ. Dan ħajservi bħala pjattaforma li l-KNZ kien ilu jibni u issa ħajkompli jibni through this platform imma b'mod direttament mal-stakeholders rispettivi. Huwa importantissimu li l-Gvern u stakeholders oħra jisimgħu miż-żgħażagħ għaliex aħna mhux biss il-futur imma anke l-preżent. Min-naħa tiegħu il-President tal-Kunsill tal-Istudenti tal-Junior College Jake Muscat osserva li dan il-forum se jiġbor fih żgħażagħ minn oqsma differenti u se jkun ta' għajnuna għall-għaqda biex twassal il-ħsibijiet tal-istudenti li tirrappreżenta. Min-naħa tal-istudenti tal-Junior College hija sentiment tajba ħafna għaliex ovvjament di tkun qed tasal għal skali nazzjonali u li inti jkollok perspettiva mill-istudenti żgħażagħ hija importanti ħafna. Anki l-Kunsill tal-Istudenti tal-MCAST il-KSM laqa b'diraħ miftuħin il-ħolqien tal-Youth Advisory Forum u qal li dan żgur se jgħin biex l-ħsibijiet tal-istudenti minn oqsma differenti jaslu għand dawk responsabbli mit-twettiq tal-bidla. Aħna bħala MCAST għandna studenti li ġejjin minn kull aspett tas-soċjetà, diversi nies b'aspirazzjonijiet differenti u l-fatt li nistgħu nagħtu opinjonijiet lill-Gvern u lill-Parlament fl-aħħar mill-aħħar biex insemmaw leħenhom u nkunu hemmhekk li nkunu nistgħu anke l-Gvern jgħinna aktar hija tajba ħafna.